Il-poplu ta' messaġġ fl-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju, però uħud mill-messaġġi konna nafu bihom qabel l-elezzjoni. Hekk iddikjara l-esponent ewlieni tal-Partit Laburista Manuel Kuxkieri fejn wera biċ-ċar li l-gvern mhux vera qed jisma' l-karba tal-poplu. Hemm messaġġi li konna nafu bihom sa minn qabel morna għal daw l-elezzjonijiet. Waqt il-programm tiegħu Kuxkieri stqal li l-ħidma tal-partit għandha ssir b'mod differenti. Il-messaġġ huwa li jridu verżjoni aħjar tal-Partit Laburista. U insista li meta jkunu rrappurtati stejjer dwar esponenti fil-Partit Laburista għandha tittieħed azzjoni immedjata u mhux kollox jibqa' dej isu qatt ma ġara xejn. Tant li ddikjara li min jiġi implikat għandu jintalab jitlaq mill-partit, xi ħaġa li b'mod evidenti tidher li mhux qed issir. Jintalab la hemm provi skjaċċanti l-affarijiet huma veri, dik il-persuna tkun min tkun tintalab tagħmel passi lura. Passi lura jfisser illi ma jistax ikun li nibqgħu naċċettaw magħna persuni illi flok kienu jew qed ikunu ta' servizz għal politika approfittaw ruhom mill-politika sabiex jivvantaġġaw lilhom innifishom. Manuel Kuxkieri jispiċċa jistaqsi għalfejn hemm diffikultà biex xi ħaġa bħal din issir. Dejjem xi diffikultà kbira biex issir ħaġa bħal din fil-Partit Laburista? Kuxkieri suġġerixxa li tinħoloq struttura fil-Partit Laburista li segwi mill-viċin dak li jkun qed jiġi rrappurtat biex bekk fi kliemu stess il-Partit Laburista jibża r-reputazzjoni tiegħu. X'inhi l-problema li b'mod immedjat issir struttura bħal din? Ħalli nibdew nibżaw għar-reputazzjoni għall-isem tal-Partit Laburista. Kuxkieri tkellem ukoll dwar il-famużi telefonati li jsiru biex il-partitarji joħorġu jivvutaw. Kun hemm nies li jgħidu għaliex issa it-telefonata għaliex ġejja l-elezzjoni. Waqt il-programm tiegħu il-preżentatur Laburista spiċċa wkoll jitfa' dubju dwar kemm il-customer care tal-Ministri u tas-Segretarji Parlamentari huma tal-aqwa kwalità. Intom ċerti illi n-nies li għandkom responsabbli huma l-aqwa nies li jista' jkollkom? Kuxkieri saħaq ukoll il-Partit Laburista għandu jkun iżjed organizzat biex jisma' aħjar dak li jridu n-nies. Il-partit għandu jindika x'irdu jagħmlu n-nies li jirrappreżentawh. Mhux kulħadd jiddeċidiju x'jagħmel u ma jagħmilx. U kritika anka lil Roberta Bela meta kienet imur taħt it-tinda ta' parsi jwieġeb id-domandi u qal il-mistoqsijiet li jsiru min nies għandhom ikunu ġenwini. Saħansitra l-Prim Ministru nnifsu ipoġġi fuq bażi regolari li nnifsu għad-dispożizzjoni tal-pubbliku f'laqat pubbliċi fejn nies tiġi u tistaqsi b'mod naturali, mhux ngħid lil dak x'għandu jsaqsi u l-oħra x'għandha ssaqsi minn qabel. B'mod naturali, jekk titħoss il-pols tal-poplu, in-nies ħalihom b'mod naturali jistaqsu. Kuxkieri konkluda billi indirizza lil dawk li eskludew lil Rosjen Kutajjar lil Konrad Borġmanxe u lil Joseph Muscat u qal li min eskluda lil dawn is-soċjalisti qed jagħmel ħsara kbira lil Partit Laburista li sarfet f'dawn ir-riżultati.